Il-ġlied fuq id-distretti li se joħroġ fuqhom Adrian Delija qiegħed hemm kif ikkonferma l-kap nazzjonalista Bernard Grech fl-intervista ma' One News. Għaliex Jason Azzopardi li qiegħed hawnhekk illejla ħabbar l-għażla tat-tieni distrett fuq xi se jkun qed jikkontesta saħansitra qabel ġie kkonfermat mill-eżekuttiv u sa issa Adrian Delija għadu ma ġiex ikkonfermat fuq distrett ieħor. Din is-sinjal ta' djufija. Laqqa xejn, Adrian Delija bla dubju jiena nixtiequ li joħroġ fuq distrett partikolari. Jiena hu nitkellmu u jixtieq li joħroġ fuq distrett differenti. Meta l-ġurnalist ta' dan l-istazzjon reġa' staqsa lil kap nazzjonalista dwar dan, Bernard Grech wieġeb hekk. Ġifieri m'hemmx qbil fuq li ma distrett se joħroġ, tikkonfermata. Għaddi m'iniex kuntent le. Adrian Delija huwa kandidat konfermat fuq it-tmien distrett. Id-distrett li jinkludi Birkirkara u li ta' Fenek Adami mhuma kuntenti xejn li Delija ħarġilhom għan-nofs għax hu magħruf li dak id-distrett hu meqjus bħala proprjetà ta' Fenek Adami. Esponenti li jkunu mal-Aqda Repubblika fosthom Manuel Delija saħansitra kitbu lil Partit Nazzjonalista laqqas għandu jħalli lil Adrian Delija joħroġ f'ismu fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Intant l-għada li Bernard Grech ġie mistoqsi fuq id-distretti ta' Delija nies tal-fazzjoni tal-ex kap marru fuq il-fosos flokkijiet suwed bil-kliem Tim Adrian Delija. Hawnhekk huma ntefu fuq wara tal-fosos u mhux bil-qiegħda mal-folla preżenti fejn anke f'xi waqtiet anke ibbujjaw waqt id-diskors ta' Bernard Grech. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista qalulna li tmexxija nazzjonalista ma ħadet xejn gost b'din ix-show of force mill-fazzjoni tal-ex kap nazzjonalista. Waqt l-istess attività, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino tefa' botta għat-tmexxija ta' Adrian Delija. Hekk kif it-tmexxija ta' Delija sentej ilu kienet organizzat il-Festi tal-Indipendenza quddiem id-Dar Ċentrali. Il-bieraħ u llum kif qed qabel ġibna l-fosos, ġibna l-festi lura fid-dar naturali tagħhom fuq il-fosos tal-Furjana.